Ahna, nissan nikkommetti ruħi minnaw. Iktar ma ikkunem attakki, aktar prietka laqda u mux il-firda dan il-pajis. Kien b'dan is sentiment li l-Prem-ministru Jozef Muskat beda diskors politiku u fattivita politika l-ħat fizzajtun. Il-Prem-ministru għalli għal-kem l-oppozizjoni għed t-prova t-instiga mentalità li t-promuvi l-firda bejnaħa uħra il-gvern se bil-vizjoni tijaw u joħlo opportunitajiet minn problemi l intertu il Il-Prem-ministru għalli jifem l-Partijt Nazjonalista jinsab fernezija u il kizbit ta' dan il-gvern b'kizbiet li se jkomplu jikbru tu li sentajn nofs li fadal fil-leġizlatura. Il-referal dak li għamil ministru Konrad Mitzi meta talab il-Kumissarju ta' taċx interni jawditja s-situazzjoni finanzjarja tijaw u għalli jissal kaptu l-oppozizjoni Simon buzuttil għandu problema issa għandu problema l-kap l oppozizjoni Xandu problema illi issa Konrad Mitzi called his bluff u issa il-mossa il-ballun jgħat fuq il-naħatijaw. Għalilna ħafna f-farijiet nar il-kap tal fil-parlament. Sparla kim mitluf f ta' u disprament. Il-Prim-Ministru Reġa għal għaldar boħra l sajmen Buzuttil hi dak li għal fil-Parlament fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u fl istess waqt idur dawra madwar l-istrutturi tal-partijt tijaw. u kola sejħa ta' Buzuttil, il-Prim-Ministru għandu 24 sija ċans biex jihu azzjoni jinnajdu l-kap tal-oppozizjoni, jimman di bżon 24 sija ċans li għandek tejdu ta' għamil għamlu l-lum u għamlu wissa u t-istenni 24 sija jek taħseb il-li għandek punt fuq xaħġa. Ta' għal l-fat kollu li għanna kap tal-oppozizjoni u nista madwaru il-li għandom ħafna xiju iġbu. Uddim dan kollu Il-gvern se jkompli jkun pozittiv, jitfa fil-ġemp politika ta' firda bej dawk li għandhom u li mandomx u minn flok l-aspirazzjoni. Jek għandek l-aspirazzjoni li fil-ħajja tijak tmurahjar, li fil-ħajja tijak tamel il-familja tijak timx il-pass il dal movement il-partit laburista u l movement mibni madwaru jietemmek biex jirra prezentat.